It-tmexxija tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST appella lill-Unjin tal-għalliema l-MUT sabiex tersaq madwar il-mejda ħalli jiġi ffinalizzat il-Ftehim Kollettiv illi ser iwassal għal żidiet fil-pagi. F'konferenza tal-aħbarijiet l-MCAST qal li l-proposta tiegħu ser twassal biex il-letturi fil-kulleġġ jilħqu mas-salarji tal-Junior College u għal aktar titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol. Dan l-appell sar fl-istess jum li daħlu fis-seħħ l-azzjonijiet industrijali ordnati mill-MUT biex il-letturi jistrajkjaw għal satejn sħaħ matul il-jum tal-ħamis u l-ġimgħa. F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-entratura tal-MCAST, il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li l-Unjin ma laqatx il-proposti li sarula ta' żidiet fis-salarji għax skontu ser tinħoloq qasma bejn il-letturi akademiċi u dawk vokazzjonali. U dak għalina huwa inaċċettabbli. Inaċċettabbli għax din hija soluzzjoni vokazzjonali li ġiet mibnija fuq l-aspetti vokazzjonali li aħna nafu l-aspett vokazzjonali huwa differenti mill-aspett akademiku u l-MCAST din il-proposta kienet jeqret l-aspett vokazzjonali li huwa daqshekk essenzjali għal-soluzzjoni. B'reazzjoni għal dan il-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST ċaħad dawn l-akkużi u qal li qed joffri lill-letturi kollha l-aqwa ftehim kollettiv li qatt sar tul dawn l-aħħar 16-il sena minn kemm ilha li twaqfet din l-istituzzjoni vokazzjonali. Fost oħrajn semma l-proposti li jinkludu żieda fis-salarji b'tali mod li jilħqu lil dawk tal-Junior College. Qal li l-proposti jinkludu wkoll żieda fl-allowances kollha tal-letturi li ser tlaħħaq mal-€2000. Iċ-Chairman tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST Silvio De Bono saħaq li dawn il-proposti ser jirriżultaw f'qabża sostanzjali fis-salarji. Illi għandna jkollna libsa formola illi tapplika għall-MCAST u mhux bil-fors tkun libsa ikkupjata minn istituzzjoni post-sekondarja oħra. Il-President tal-MCAST qal li waslu ħafna qrib xulxin u appella lill-MUT terġa' lura fuq il-mejda tan-negozjati biex jalqu l-ftehim kollettiv li huwa ta' benefiċċju ħafna għall-letturi tal-kulleġġ.